Mela darba kien hemm raġel. U kien joqgħod ġo stem ta' fjura, tant kien dajru. Li kien joqgħod ħaffer toqba ġo stem ta' fjura. U tant kemm kien żgħir li għalih il-fjuri kienu foresta siġar kbanik. Bħal dawn. Sa ħankompli. Imbagħad min hemm ġew seta' jħaffer il-ħamrija u jibni basement kbir kemm irid kemm jħaffer. Bat intaqa' ma' mara żgħira oħra u kellu familji. U darba ġie għalihom il-praying mantis. Bitherzek. U kienu jibżaw kienu jistaħbu. Jaħtafhom. U kienu jibżaw, tant kemm kienu jibżaw minn dal-praying mantis li jintaqgħu il-village kollha tal-little people qalu ta' praying mantis. Noqtlu irridu b'xi mod. U insomma ħareġ iċ-chief kollu six-pack sejjerek l-lom jien uħsebu da ta' praying mantis għadda kem namillu għek jien u l-marda l-hero bil-whip u b'dagger u insomma daw daħlu jorqdu u l-hero ta' six-pack mar jekkampja u għamel l-nar, għamel campfire għalli jara il-praying mantis. U da prova jaqbam għajem. Bdiet smurrajnu biħek. Sakin fl-axħar fil-distanza jara ġiġtajnej tal-Oakley zek u ranġu. Jiexjelu daqt ix-xemx għawl ta' xemx. U ħareġ bil-mod. Għallu int chief bis-six-pack. Għallu int ma tibżax minni. Għallu jien ma nibda minn lebda jiena, minn ħadd ma nibda. Minn lebda għallu ma nibżajn. Dak mar jamillu, bada jamillu apposta dak, ta' six-pack għax kien jaf, kif Fil-qosor jgħax. U għallu, ta' six-pack għallu, xin tajjeb f'kollox, u kien jaf xħajamel għalek għallu ekku, u l-praying mantis qabbat il-sizer għallu, Winker, u għata barra tijaw stess, u zvina madonna. U ġarru kaxkrum somma tal-village fl-axħar u kien hero u rebħu kull ħadd insomma. Okay.